immediatament, pero qabel xejn nixtieq nilqa' miegħi fl-istudio jew fil-living room tiegħi hawnhekk diġà tajthom kabuċċino biex ma jgergrulix bħalma ġieli jagħmluli oħrajn. Però għandi tliet tieħbib tiegħi il-fatt nistgħu ninkwadrawhom għandi lil Grace Borge. Bonġu Grace. Bonġu. Grazzi ħafna. Ma nafx jekk qajjimtek x'mieni biex ġejt. Mhux normali. Għax jiena ma tantx norod, allura m'għandix problema. Raħabib tagħna Joe Mizzi, inti żgur li tqog minn Joe, inti jekk tgħidli li fil-ġimgħa matul il-ġimgħa fil-ħamsa. Tkun fuq saqajja mal-lor kuljum. Però ħaġa ta' skantament, anke mbagħad meta ma nkun xogħol, tritu ma triġ. Ngħidlek tiftaħhom, però mbagħad forsi bħal is-sibt iktar u ħadd. Ngħid minn flok li ninżel mis-sodda fil-ħamsa mal-lor hekk f'ħamsa ħaġa, ngħid ninżel fis-sitta. Imma xorta tkun qajjem. Imma xorta tiftaħhom għajnejk. Jien niddura ta' Joe jkun mal-ewwel u kif jien nagħmlek Joe inti kif tinżel mis-sodda mal-ewwel ġejt tiegħek. Żgur, ukoll diġà ħsib sena ma tiskanta matul il-lejl. Anke pereżempju jkun se nitkellem fil-Parlament, ħaġa skantament. Jkun l-estate il-punti li se jitkellem. Imma bil-lejl bla ma naf għal xiex tgħidlix mhux jindifre. Nibda naqb dak il-punt jiġu nif'moħħi. U mbagħad nistendihom u nara lejt isma' dik aħjar nagħmlek għax dik hekk għax hekk u hekk. Blama na. Karta u bajro. Blama na mish Iva, le. U niktab iva. Ġifiri għandek il-ġifiri. Jina dajri tijaj, ġifiri tisti toħorġu għoddim il-nis. Għax għadni l-antika niktab. Allura, da' xe. Imma għafna nijju għadek. Umma. Ġifiri għadek il-missu għandek inti grisi, missu għandek xie iPad. U eko. Ma ġifiri għaddi problemi tijaj. Sissa li għasni korfer ma għandix dimensja. Il-problemi da' grisi kif se ta' fasi l-għaj. iPad mhux kif jibsa tiktibhom. Titkellem u għali għamuk. Joe, eddiħu għosa id ġanarak. Kif inti Joe? Stijaj, ħafna l-inkun għawnek ġili segwejt il-program tijak u kolma fuq mid-dar biex nejtek. Interessanti u għamot. Kif tiġbor li n-nis fil-ħodu, tejtan as what's happening around us. Fil-fat, ħafna għalu li taħlu li s-sasirna jowin u mukmini biex nkun nistaw nsegwu l-program. Uħra għalu jena nqot fil-sodda l-mara ġib li il-kafe fil-sodda u nqot nara mis-sodda. Mara ġib. Jien mux etnajt. Jien etnajt, Grace, hi. Dan kixinu il-relazzjoni taħħu. Ħabib, tija għadin il-mara ġib li l-kafe fil-sa. Emma uħra għalt li r-raġil taħħa. Jahdila l-breakfast fil-ġismu. Etnik kvota hekk jiena. Oħrajn jgħidu li aħna qabel immorru l-quddies noqogħdu nisimgħu l-programm, oħrajn jkunu ġew mill-quddies u xraw il-pastizzi u allura mbagħad ikomplu jaraw magħna. Ġifieri hija xi ħaġa li jien nieħu gost li nkunu fid-djar tagħkom bħallum fil-ħodu. L-importanti jiena li huwa li tiftħu għajnejkom tirringrazzjaw l-Alla li tagħkom jum ieħor u gawdu l-ġurnata. Però aħna mhux qegħdin hawnhekk biex noqogħdu nagħtu ħafna pariri dal-ħodu imma biex nitkellmu dwar dak illi qed jgħidulna il-gazzetti tal-lum. L-ele man sejtu xaw iħat tħdejja ġa beda kif tajt jimmedita fuq xir se naqbdu kif intiru per dal ħodu. Bonġu l-ewwelet. Bonġu. Qed nistenna li lek tispira niftit forsi daqsxejn aħbarijiet għax. Għandna ħafna aħbarijiet minn kull imkien daqsxejn politika, ħabs, drogi, konsilli, x'qed jiġri fl-Ewropa, ġifieri għandek daqsxejn. Xej ta' borma wiesa. Issa jekk ix borma jew aw salla ma nafx, dika inħalli fl-immaġinazzjoni artistika tiegħek. Mela, ħalli naraw daqsxej xejdu l-gazzetti tajjeb u naraw minn hawnhekk. Ħalli nibda daqsxej bit-torċa, it-torċa illum. Iva, jiddispjaċini mhux se nkun nistantellalkom fuq l-iscreen il-gazzetti il-għaliex għandi xi ħsara li m'għandniex kontroll fuqha, però xorta waħda aħna nagħtu s-servizz l-aħjar servizz illi nistgħu. Fil-fatt, it-torċa tgħidilna hawnhekk hekk b'ċerta prominenza tgħidilna lejn il-ġermanizzazzjoni ta' l-Ewropa. U naturalment qed titkellem fuq il-ftehim li ntlaħa, nafu li l-Ingilterra baqgħet barra minn dan il-ftehim li ntlaħa fl-Unjoni Ewropea minħabba l-kriżi illi tinsab fiha iż-żona euro. U jgħidilna wkoll it-torċa qbil bejn gvern u oppożizzjoni dwar il-pożizzjoni ta' Malta, imbagħad għandek se jiżdied is-self Malti lill-IMF u għandek hawnhekk kemm l-editorjal kif ukoll paġni sħaħ, paġni 4-7 u 10 ta' it-torċa fejn dawna qegħdin jitkellmu propju qegħdin jitkellmu dwar dan u jagħmlu analiżi u jagħtu dettalji dwar dan. Imbagħad għandna kunsilli
immultati kwart ta' miljun għax batu ir-rapporti tad. Weħluha żewġ terzi tal-kunsilli il-performance bonus ħarġu xorta waħda. Ġifieri da qed jgħid. Il-kunsilli lokali weħlu penali ta' 264,000 euro għax batu r-rapport tal-awdituri tard. U ma' 51 il-kunsilli li weħlu dawn il-penali għax ir-rapport ma' tbaċ sal-21 ta' frar u f'ċerti każi il-multa li weħlu l-kunsilli tlaħħaq eluf sostanzjali ta' euro. Fost il-kunsilli li weħlu penali sostanzjali hemm il-kunsilli ta' Birgirkara li weħel 24,839 euro, il-kunsilli tal-Mellieħa li weħel 9,052 euro u l-kunsilli tal-Imġar li għalkemm wieħed miż-żgħar weħel 10,019 il-euro. Imma nafx imma kull fejn tisma' multi penali u għaddejjin. Imbagħad għandna storja ta' tkexkix sa ċertu punt, però tajjeb illi wieħed jara ftit fejn jgħidilna pornografija ta' tfal bl-internet. U hawnhekk jgħidilna 143 każ għand il-pulizija. Fl-aħħar 9 snin kienu rrapportati 143 każ ta' pornografija ta' tfal lill-Pulizija Maltija. Dan jirriżulta minn tarif dettaljat li qed tkun ippubblikat fl-edizzjoni ta' dan ix-xahar ta' suppliment li fih għandek il-ġurnalista Leander Balzan jistħarreġ fid-dettall il-kwistjoni tal-kriminalità permezz tal-internet magħruf aħjar bħala is-cyber crime. Dik hija t-torċa ġiġa għandna tliet suġġetti li forsi nistgħu nitkellmu daqsxejn fuqhom hekk ma nafx intom x'opinjoni għandkom. L-iktar ħaġa li tixxukjani hija n-numru tal-abbuż tal-pornografija tat-tfal. Ma nistax nifhem forsi kif jista' jkun li hawn dawn l-ammonti kollha u ftit li xejn nisimgħu fil-gazzetti għaliex. U meta jinqabad xi ħadd u jitressaq il-qorti, issib liħel ħmerija. Jina naħseb li l-penali ta' dawn in-nies għax ħafna drabi, ma rridux ninsew li ħafna drabi, dawk in-nies li jabbużaw it-tfal huma familjari. Ħafna drabi huma familjari. U jina nemmen li meta jitresqu l-qorti għandhom jeħlu ħafna aktar milli ikun hemm ċertu maġistrati, is-sentenzi tagħhom ma jġustifikawx. Dal-punt li għattejt tal-familjari naħseb li dik l-istatistika għalkemm hija waħda allarmanti u xokkanti, naħseb li l-ferita hija ferm ikbar fis-soċjetà. Għaxħalli jkunu rrapportati l-pulizija. Jgħidu nipprovaw we keep it in the family u nsolvu l-affarijiet bejnietna minn flok ma tiġimx għandra hekk. Jiena naħseb li f'daw iċ-ċirkostanzi, sfortunatament, u jkun aħjar għal kulħadd li l-affarijiet jimxu l-qoddim, il-passi, għaliex rarament li jkollok każijiet bħal daw li jgħaddu mingħajr ma jkun hemm biex ngħidlek l-effett permanenti. U anki biss li toħlom li jkun hemm riskju li jiġri hekk. Ma tistax tħalli għaddejja b'dan il-mod. Allura naħseb li jiena anki dik l-istatistika. Jiena però ma nafx kultant il-mentalità donna li għandna li għax ngħidu għax forsi ma smajniex dawn il-każi jew mbagħad inqabdu dawn il-każi. U hawnhekk naħseb li jiena sfortunatament qed nittekel jew mod ħażin. Illa li xina nemmen l-ewwel irdu nedukaw. Nedukaw fis-sens li biex kemm jista' jkun ma tantxjaqu f'dan il-każ. U min-naħa l-oħra wkoll anki min ikun il-vittma mhux l-affarijiet jiggravaw u mbagħad hemmhekk nasu biex imbagħad nimdeħdu passi fiqrati, imma naħseb li għandu jkun hemm edukazzjoni biżejjed biex wieħed jinduna li hemm din il-problema mill-bidu tagħha biex wieħed jaqbada mill-bidu tagħha għax kif qed tu minnhom qed tu hemm riperkussjonijiet u veru hemm riperkussjonijiet, però jiena nemmen ukoll mbagħad wara dak kollox li qed ninġenejt l-importanti huwa l-edukazzjoni. Edukazzjoni ma kemm l-aspett biex dak li ma jaqax dawn l-affarijiet u kemm min-naħa l-oħra meta xi ħadd ikun vittma illi mhux ħallhom jiggrafaw l-affarijiet. Però meta wara kollox ikun hemm min li tedukah u xorta jaqaf dawn l-affarijiet u jabbużhom dawn l-affarijiet, naħseb illi hemm bżonn illi l-għodda għidu saħħuha, speċjalment f'pajjiżna. Sfortunatament pajjiżna l-għodda mhix daqsxejn b'saħħitha. Jekk tikkompara u tara x'jiġri f'pajjiżi oħra kemm qegħdin hemmhekk biex jippruvaw huwa mal-ewwel. U barra li huwa mal-ewwel u mbagħad jippreventjaw.
Hemm daw l-affarijiet, hawnhekk pajjiżna għandna daqsxejn lura dan l-affarijiet u naħsebu importanti mhux qed ngħid jifri qed nagħti xi torti xi ħadd jifri illi hemm bżonn ninvestu iktar f'dawn l-affarijiet il għaliex din il-każ issa issed joħroġ fil-beraħ, imma jidher li hija problema kbira. Issed joħroġ fil-beraħ, imma problema hija hemm kbira. Allura domna ma tterkaljani aħna, domna ma kkejterjana għaliha, mela naħseb illi wasal il-mument illi iva. Mill-aspett edukattiv, l-ewwel ħaġa importanti, imma mill-aħħar counseling ħaġa importanti. Imma daw it-tfal li jkunu barra l-counseling jien nemmen li jekk inti ma tagħmilix detriment tajjeb li jiena forsi għal volja jiena nemmen li hija marda. Ejna jdu la marda, tajjeb, hija marda, tajjeb. Imma jekk inti min hija involved ejja ngħidu l-familja, hemm l-om li t-tifla tagħha tiġi abbużata. Jekk hija l-om f'sitwazzjoni imwerwura li jekk di se tikxef ir-raġel ħa taqla xi xeba. Ma tafx se tagħmel għax m'hemmx fejn tmur forsi bit-tfal tagħha. Hemm ħafna riperkussjonijiet. Ħanilek, jiena ili snin ngħaddi minn affarijiet bħal dawn. U waħda mill-iktar importanti huwa li skill education skill li ġenituri illi jiena esperjenzajt ċertu affarijiet u tidher li meta hemm ċertu problemi fil-familji hemm iktar suġġett u jkun hemm min imbagħad jibbuża ruħu biex bil-problemi li għandhom dal-familji. Il-fatt għandna storja x'imkien ieħor, forsi mhux eżatt daqshekk, titkellem dwar bullying. Il-fenomenu tal-bullying fuq it-tfal kelli kawx intervista. Għax ikunu bulli id-dar, ġifiri, ħafna drabi l-bullying. Hija qawwija ħafna. Il-sitwazzjoni. Għax it-trobbija tajjeb ħadd irriflettilek ħajtek. Jif tfal jekk imorru d-dar. U miskien ma sax jiftaħħalu għax jaqla xeba u jrid imur fil-kamra tiegħu jew forsi biex ma jkunx ta' konvenjenza. Dana ovvjament, dak il-bullying li qed jieħu id-dar. Automatikament, xin imur l-iskola, jow imur l-mużew, jow imur fejn, ħaj prova jisib minnu, iżar minnu, u jiballat l-ujti. Anki dak li jisofri l-bullying, dak li jisofri l-bullying, l-iskola ħaj jaffetwallu l-karattru ħajtu. Għaxek, mxegħdina. Għakull fejn ikun, għak ikoll jiftaħħal u jiprova jaqbis għaxek. Ikku, fil-fat, irnara, jema gazzetta, meta kontet nara, kontet nara dal-ħodu, edha fuq gazzetta għandek storja, ta' xaħat li kim bullit, fil-fat, mbat marħas ikkina. Mar l-iskola, mbagħad imnarla kien hemm teacher illi xi spiċċa tajtitlu u kkalmatu għalla ħaha mela ħantik is-sikkina. U l-għalliema kienet ixxukjata kif it-tifel kien qed iġorr is-sikkina, però r-raġuni kienet proprju ħalli vera. Imsikem minn xi. Fil-fatt ħafna stejjer dwar dik. Fuq di tal-kunsill immultat, il-kunsill lokali, għalkom xi. Ħalli kara. Tajjeb li kulem disciplina, tajjeb li għandna nimxu mal-liġijiet u mal-regolamenti, però sfortunatament mhux fil-kunsilli qiegħda di problema. Qiegħda ħanejtek cross the board f'pajjiżna. Sib li tender jien. Li ħarġet li ma qabżitx żmien illi l-affarijiet ma nbidlux illi l-ammont li kellu suppost tiswa din biex jagħmel xogħol żdied bil-miljuni wara u issu ma sar xejn għal dawk u ma jeħlu xejn. U mbagħad meta nġu għall-kunsill lokali l-indirettament sejbatu ċ-ċittadini tal-lokal. Nenforzaw għabrika, mux għatnik ma nenforzaw xin. Imma, two ways, two measures, u barrek. Meta għanna minn jgħatu eżempju, si postem fuq illi għat jikser, mux darba, memx għalfej nsemmi, ma nħoċ nsemmi kontratti u tenders, illi f'kollox jissibrom xaħġa, illi ma mxawx, ma zminu ma kollox l-affarijiet, umbat inti l-tara li għat jepalizza li ċittadin. Jina, namel deterrent, ma namiex deterrent. Imma, deterrent tal-imot il-isma, jekk inti mux ġustifikati li domt, għax la l-affarijiet li kollhom isiru ma saħħux fi żmien ma' immembra ġuni, wieħed jikkunsidra l-affarijiet ukoll. Għax naħseb li hawnhekk jew mmorru ftar ta' naħa, jew ftar ta' oħra. Jew inħallu l-min irid jagħmel l-irid. Jew l-oħra kif titkellem kelma. Pajjiż tal-estrem. Imma jista' jkun forsi għax inti meta tara dawn iċ-ċifri ta' nies li ma batux ir-returns qaw ta' kunsill li ma batux ir-returns tagħhom. Jista' jkun. Naturalment ta' stipulat fil-liġi, iva ver, imma jista' jkun li hemm raġuni għaliex m'aħniex naslu, jista' jkun għaliex hemm piki within tal-kunsilli, allura il-blu jiġbed naħa, l-aħmar jiġbed naħa oħra. U dal-kunsill jispiċċa f'sitwazzjoni li dejjom deliver. Jiena nemmen mill-esperjenzi li għandi ma' kunsilli, jiġifieri, li
ħafna konsilli għaw da situazzjoni. Le, mela mhex problemi, mhex qed nibgħex imma skużi. Ma tiġġustifikax, ta' m'iniex qed niġġustifika. Ma allura skużi, ma l-management tal-fejn jitemmek. Għandek ammont ta' flus. Jistgħu jintużaw b'mod ferbaħja. What in hello? Hawnhekk meta tara things that can be foreseen. Għandek il-qalhom kemm jista' business. Għalhekk inti f'dat. Ma meta inti tara pereżempju tittimxi magħhom. Jekk tara l-lista li qed jippubblikaw hawnhekk tal-multi li weħlu l-kunsilli għax hawnhekk hawn l-lista sħiħa u kemm weħlu. Ġifieri daw tal-belt pereżempju 5,000, l-imdin 1,600, Bormla 4,800, Ħażebbuġ 11,000. Zabbar 3,300, s-sġiwi 9,000. Toddom, daw, molti, daw, għedjit naqsu. Mela, sabiħ, jadjit naqsu. Mela, il-konsilli illi għandhom zon iktar, minn flokit tijom iktar, ta' millom deterrent billi t-naqsu għamilli għandhom. Għalix ma t-tħoċ fil-kasu ta' għara biex dana ma jkunx jisseħ. Għaxiet, għara kolx il-ċittadini għettibati, u jina ġantenni. Illi għem konsilli, mux tal-li, illi mux għet jihdu kif suppost. Tal-li għandhom problemi kbar li suppost jiżidhom blikra, imma ma jiżidhom xogħol ta' kollhom dad-deterrent. U min qed tibgħati jien il-Ġanejdien, qed tibgħati ċ-ċittadin, qed tibgħati tal-lokal. Imma jiena nemmen ikun hemm id-dixxiplina, nemmen idu jimxu mal-linji, imma isma' ejja min ikun qed jimmaniġġja. Iħarġu jekk hemm bżonn jekk mhux imħarreġ, għax dan waħdhom il-problemi hemm mhux tort tagħhom ukoll ta'. Għax hemm min m'għandux esperjenza minn m'għandux. Għaliex ma daw. Meta jiġu biex u konsillira illi jekk m'għandhom x'ħanitek mhux m'għandhom mhux intiżi wieħed iħarġu. Daw tort tagħhom. Forsi ġew jiena nagħmel kumment żgħir li il-problema tal-kunsilli ma nafx suġġeriment mhux qed ngħidu jiena għad neħkem il-darba li kieku forsi l-kunsilli jkunu indipendenti u ma jkunux marbuta ma' partit, naħseb il-kunsill jimxi aħjar. Iva, vero, imma issa mhux indipendenti. Iva, ma naħseb li tkun li bħala entità jista' jkun li l-kunsill jimxi. Naħseb li importanti jidħol għall-kariga ta' kunsill lokali. Imma issa fil-prattika. Min jidħol għall-kariga f'kunsill lokali, irid ikun lest li l-ewwel ma jpoġġi hija dik il-lokalità li ħaj jirrappreżenta. Issa vera hemm il-partiti u vera jidħlu, vera. Però ma mhux naf jiena. Ħafna konsilleri, u ħanajda ċara, anki minn żewġ naħat, li kapaċi jizommu din ekwilibrju. Li jekk jgħidu, isma' jien qiegħed hemm, deċiżjoni għall-lokalità, deċiżjoni li finalment ħafna drabi ngħid inlaqas għandha l-fejt tkun politika, għax qiegħda tikkonċerna dik il-lokalità b'mod partikolari, nemmen li hemm nista' dan it-tip. Però we have to be very careful anki meta jiġu biex jeliġġu, issa ġejjin l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali, se ngħaddiha nerġgħu nibdew. Naħseb huwa importanti li ċ-ċittadin jarbel sew. Il-minħaj tella u titħol ovvjament il-kwestjonijiet tal-politika. Pala di end of the day, jina nemmen bil-lokalità għandha tirba. Jina fuq it-torċa għattilkom li qed jitkellmu anka fuq di tal-Ewropa, però xtaqt naqbad is-suġġett iktar tard, għaliex it-torċa ta' tulla għam il-ġermanizzazzjoni. Naturalment. Mux ċara u tonda, mux il-Germania u Franza li jidusom. Meċċuma l-iktar pajis. Saħtu fl-Europa industrialment, politikament. Pero xtaqt l-opinjoni ta' kowun bat nara, għalix għawnek qed naraw il-kap tal-oppozizjoni li naturalment jgħat jgħajt isma fl-interess nazjonali aħna qegħdin naqblu. Naħseb huwa importanti. Din qed jħorġu. Li ħall-gvern forsi kondizjonaw għal però fejn tidħol is-sovranità tat-taxxi imbagħad irridu ħaġa li tħassbek. L-ewwel reazzjonijiet tiegħi kienu li l-baġit ta' pajjiżna jiġi sottomess għall-Ewropa. Però at the end of the day, x'qed jiġi sottomess? Qed jiġi sottomess li aħna nżommu d-deficit kif għandu jkun taħt it-3 % wkoll. Tal-budget kif suppost. Però il-famuża golden rule li qed jgħiduha ir-regola tad-deb hija proprju di hux vera. Tidħol fil-Kostituzzjoni. Tfiri at the end of the day, però mhux xi ħaġa ħażina. Hija xi ħaġa pożittiva. U l-oppożizzjoni naħseb kienet serja ħafna. Li tat ukoll l-appoġġ f'din id-direzzjoni għaliex turi l-maturità u s-serjetà tal-oppożizzjoni li l-oppożizzjoni qed tgħid isma' hemm dawn ir-rules. Jiena lest nissottometti ruħi meta ħankun fil-gvern hekk il-bambin irid ma jdumx għalihom. Jiġifieri jew lest kapaċi jimxi
fit-taħt it-threshold stabilita, b'mod li fl-istess ħin ikun qed jissalvagwardja l-interessi tal-pajjiż. Għaliex meta niġu għat-taxxi, il-flessibilità li jista' jkollu l-pajjiż huwa hemmhekk biex tibqa' kompetittiv. Biex inti tkun tista' ikollok ċerta flessibilità kif timxi u tmexxi fil-pajjiż, irid ikollok ir-rigni f'idejk, ma tistax titlaq kollox. Jekk titlaq kollox, jibda jmexx, jibda mbagħad il-Germanizzazzjoni, ja Germanizzazzjoni li qegħdin nisem. Minaħa l-oħra għal kemm aħna qed ngħidu hija kien kunu fil-gvern aħna u nisparu li nkunu fil-gvern m'għandhomux, ifi hekk hija li aħna se nimxu ma' dawk il-linji, però minaħa l-oħra llum qegħdin fl-oppożizzjoni u qed ngħidu lill-gvern li aħna qed nissapportja għax huwa fl-interess ta' pajjiżna. Però għamilni għal ċara tonda l-isma'. Ħalli tottaxxi aħna għandna pajjiżna għandu kun. Ħalli niġi daqsxi għax il-ħin jirber hawnhekk u jiena fil-fatt ħa ngħidilkom rajtu l-dik it-tfajla jibgħat li issimanġa hawnhekk iġiblek dak il-ħobs u l-fokaċċa dal-għodu. Dak mhux qiegħed hemmhekk biex niddekora l-mejda, ġifieri intom għaliko qed jitkellem wieħed jista' jnaqar u nispiċċaw cold cappuccino issa mill-flok. Jiena fri kont iċ-ċas inkun kollu ma l-problema li għandi kull meta nħuxaġi nħobb il-mlawra. Allura dak ma ġobtox bi Dak il-ħaġġa. Mela, inti jagħmluk take-out jew take away. Il-Sunday Times fil-faċċata ta' quddiem għandna żewġ stejjer interessanti, waħda minnhom tgħidilna Wanted Man is Living in Sliema, dar raġel infittex fil-Kazakistan, fil-fatt hawnhekk qed jgħidu illi dana jgħixu l-mara ġewwa ta' Sliema u qegħdin ifittxuh. Skont hawnhekk jgħidilna a wanted former top Kazakh government official sentenced